Samir Almiri ġie kkundannat 34 sena ħabs wara li ammetta li fl-2020 qatel lil Victor McKean. Il-vittma li kellu 62 sena kien instab miet f'appartament f'Santa Lucia fi 17 ta' Marzu tal-2020. Almiri li llum għandu 41 sena u li hu Libjan kien jgħix mal-istess McKean u anke kellu wkoll iċ-ċavetta tal-appartament. Fil-kors tal-investigazzjoni rriżulta li l-pulizija marru fl-appartament tal-vittma wara li kienu rċevew telefonata ta' riħa qawwija ġejja mill-istess appartament. Hawn kienu żgassaw it-tieqa tal-appartament fejn sabu d-demm imċappas ma' ġibibien u l-ħitan u l-katafru tal-vittma imgeżsu l-boros taż-żibel. Mill-awtopsja rriżulta li l-vittma kien midfkaċ 3 jew 4 ijiem qabel. L-awtopsja rrid ukoll li kien qala diversi daqqiet f'rasu. Aktar tard, il-katafru ġie identifikat minn Ħut McKean li informaw lill-pulizija li dan kien jgħix ma' Samir Almiri, iżda l-pulizija ma setax issibu għax kien laħaq sifer ftit ijiem qabel. Il-pulizija mill-ewwel bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha fejn il-Libjan kien instab f'Casablanca, il-Marokk, fejn ġie arrestat u estradit lejn pajjiżna. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet li nsabu marki ta' swaba ta' Almiri fuq il-boros, iżda Almiri argumenta li hu se mess il-boros qabel. DNA ta' Almiri u ta' McKean instabu fl-appartament. L-avukat li dera l-akkużat Dr. Denin Attard u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qablu f'patteġġjament ma' pina ta' 34 sena ħabs ma' ammissjoni mill-akkużat.